bliema mod dan ir-rapport qiegħed jirrifletti l-mobilità soċjali ta' pajjiżna kif inhi qiegħda anke f'dawn l-aħħar 3 snin. Dan huwa rapport li bħal rapporti oħra, il-Partit Laburista u anke l-Gvern ovvjament jagħti kasom u jistudja bir-reqqa għal diversi raġunijiet. L-ewwel qabel kollha sabiex naraw il-politika tal-Gvern hekk kedix tħalli riżultat, però wkoll sabiex naraw il-futur tal-politika tagħna. Aħna fejn tidħol mobilità soċjali, fejn tidħol allura anke n-nies li qegħdin fir-riskju tal-faqar jew li jaqgħu fir-riskju tal-faqar, il-politika tagħna hija bbażata fuq l-edukazzjoni u x-xogħol. U żgur li fejn jidħol daw iż-żewġ setturi, il-Gvern bil-provi ta' li kapaċi wettaq ir-riżultati fosthom diversi miżuri, garanzija żgħażagħ, work benefit, it-tapering u diversi soċjali oħra żieda fil-pensjonijiet. U allura politika tagħna hija li nkomplu insaħħu dawn is-setturi, nkomplu nagħtu inċentiv sabiex persuna tkun tista' tidħol fid-dinja tax-xogħol u jekk hemm xi ostakoli milli dan iseħħ, aħna naraw li bħala Gvern inneħħuhom. Dawn miżuri li qegħdin iħallu ir-riżultati qegħdin iħallu l-frott meħtieġ, l-istess rapport juri li dawk li qegħdin f'riskju ta' faqar qegħdin ikompli jinżlu, diversi rapporti oħra din juru li ż-żieda ta' nies li daħlu fid-dinja tax-xogħol qiegħda tiżdied b'mod tajjeb ħafna u l-Gvern huwa kommessa biex ikompli jibni fuq dawn ir-riżultati u nkomplu nneħħu l-ħsara li writna fejn jidħol dan is-sett. Mela, parti aspetti ieħor li reġgħu issessnew fuq kien dak li tiżdied anke l-paga minima l-Caritas. Forsi bliema mod qegħdin tħarsu li tagħmlu dan. Hija fil-fatt ħankun qed niltaqgħu mal-Caritas u mal-persuni li ħadmu fuq id-dokument ħalli fil-kabinett inkunu nistgħu naraw kif waslu għal numru ta' figuri u anke rakkomandazzjonijiet. Naħseb tajjeb li wieħed jgħid li l-Gvern diġà beda jieħu diversi inizjattivi illi jħadem fuq anke dawk li kellhom il-minimum wage u għandhom it-tfal. Billi tom l-work benefit fej kien hemm bżonn illi tingħata u din żiedet illura il-pakkett tal-minimum wage. Imma aħna sa nkun qed nisimgħu ir-rakkomandazzjonijiet ukoll tal-Caritas bħal nkun nisimgħuhom kollha kemm huma. U mbagħad ikunu nistgħu nieħdu deċiżjoni apparti li narfu dawk is-setturi tas-soċjetà l-iktar li qegħdin ibatu, l-iktar li għandhom bżonn għajnuna illi apparti li nħeġġuhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol, narfu wkoll dawk li mhux possibbli jidħlu fid-dinja tax-xogħol u qegħdin naraw bħalissa kif nistgħu ngħinuhom fil-futur.